Ma nibżawx nieħduhom id-deċiżjonijiet, ma nistgħux aħna inħarsu f'wiċċ in-nies u ngħidulhom li kollox huwa okej meta nafu li mhuwiex okej. Għalhekk norma huwa importanti li ma nitqux bin-nies, għalhekk fil-Parlament din il-ġimgħa jien tkellim dak il-mod għaliex hemm bżonn illi xi ħadd iqum u jgħid il-verità lin-nies. U jien ili ngħid li l-poplu Malti Wawċi għandu bżonn politiċi serji, politiċi maturi li partikolarment fis-sitwazzjoni li qegħdin jgħidilhom il-verità. U allura nkunu trasparenti. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat mill-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Television Malta Norma Saliba, Bernard Grech kien ċar ħafna meta spjega għalfejn il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jisħaq biex tissejjaħ emerġenza tas-saħħa f'pajjiżna. Dan għaliex permezz ta' dan il-poter ikun għand is-Superintendent tas-Saħħa u mhux għand il-politiċi u fakkar kif meta kellna dan l-istat ta' emerġenza numru ta' xurilu pajjiżna kellu lil Profs Gawċi tieħu deċiżjonijiet fejn hemmhekk rajna l-każi jonqsu. Mistoqsi dwar ir-rekord ta' każi li kellna fl-aħħar ġimgħat, Bernard Grech qal li din is-sitwazzjoni ħarbet minn idejn il-Gvern u li l-miżuri kellhom jittieħdu ħafna iktar qabel għaliex konna ilna nafu bil-varjant. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif hemm numru ta' pajjiżi minn madwar id-dinja li qed jiftħu biex jilqgħu it-turisti mill-ġdid għax il-każi qed jonqsu. Huwa evidenti li l-Gvern tilef kull kontroll u allura sta għalik, sta l-familja tiegħek, sta għalina li nieħdu ħsieb xulxin. U allura importanti li nobdu id-direttivi, importanti li mmorru għal-vaċċinazzjoni, importanti li ma niltaqgħux fi gruppi kbar, kif ovvjament qegħdin jagħtuna direzzjoni, importanti li ma nħossu xi ħaġa nagħmlu testijiet u ma mmorrux ħdejn ħaddieħor, ħalli anki aħna nkunu responsabbli biex naraw illi aħna stess bis-saħħa tagħna, bil-għaqal tagħna, bil-maturità tagħna jirnexxielna inniżlu n-numri. Waħedhom in-numri mhumiex se jinżlu għaliex int, għaliex jien, għaliex aħna lkoll se nkunu iktar attenti. U spjega kif il-Partit Nazzjonalista ikompli jisħaq li għandna ndaħlu screening aktar effettiv u komplut fl-ajruport u fil-portijiet tagħna. Tul din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li l-vaċċin huwa għodda importanti u spjega kif il-Partit Nazzjonalista ta' numru ta' proposti lill-Gvern biex dan il-proċess jitjieb u dejjem ikun aħjar. Bernard Grech fankar kif kien il-Partit Nazzjonalista li propona li t-tobba u l-ispiżjara jgħinu f'dan il-proċess, proposta li parti minna issa se tkun adottata. Meta mistoqsi biex jikkummenta dwar l-andament tal-oti tal-vaċċin f'pajjiżna, Bernard Grech għalhekk. Aħna kull ma rridu huwa il-ġid. U allura iva, jekk nistgħu ir-rata tkun aħjar, tajjeb illi tkun aħjar u rriduha tkun aħjar. Ma noqogħdux infisdu lil anfusna, intappu fuq spallejna u ngħidu kemm aħna bravi qegħdin fuq quddiem, mhux biżejjed. Il-mument li tgħid jinqiegħed fuq quddiem u tħares lura, tispiċċa jaqbżek ta' warajku jirbaħlek it-tiġrija. Din mhix tiġrija mal-pajjiżi l-oħra, din hija tiġrija mal-anfusna, din hija tiġrija mal-virus, din hija tiġrija mas-saħħa u mal-ħajja tan-nies. Mela jew nibqgħu viġilanti, jew nibqgħu ninsistu, jew nibqgħu nsibu kull mezz kif nistgħu ntejbu iktar il-vaċċinazzjoni. Mistoqsi mill-kap tal-aħbarijiet ta' TVM dwar l-ekonomija u d-daqqa li ħallit fuq għall-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li iktar kemm nikkontrollaw in-numri ta' każi ġodda tal-COVID-19 inqas indumu fil-problema tal-pandemija u iktar l-ekonomija tista' tmur il-qudiem malajr. Li kieku konna attenti u ħadna miżuri qabel, illum stajna nibdew niftħu għal Bernard Grech. Intant tul l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega l-viżjoni tiegħu għal Malta u Għawdex kif ukoll il-viżjoni għal Partit Nazzjonalista. Aħna dak il-partit illi rridu biss il-ġid tiegħek. Kull darba nitkellmu aħna għax aħna għandna obbligu skont il-Kostituzzjoni li nitkellmu biex il-ħajja tiegħek tkun aħjar. Jiena lest illi ngħin, lest impoġġi idejja fi jidħol il-COVID ilna aħna noffru soluzzjonijiet għaliex f'dan ir-rigward irridu wkoll għaqda nazzjonali għax fl-aħħar mill-aħħar il-koll imbagħtu jekk il-COVID indumu ma nelbuha għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk il-politiċi maturi u serji jagħmlu the right thing illi jilleġislaw illi jaħdmu għal għan wieħed għal ġid tal-poplu Malti Wawċi kollu igawdi biss kulħadd. Kien Kutajjar, Net News.